Illum it-teknoloġija u l-innovazzjoni qed ikunu muturi ewlenin li qed jixprunaw l-ekonomija Maltija f'kull qasam. Pajjiżi li huma żgħar li jistgħu jmexxu jbidlu b'mod aktar veloċi qed ikunu mejjuna ħafna permezz tal-innovazzjoni b'tali mod li qed tonqos l-importanza tal-lokazzjoni fiżika u tiżdied dik tal-ma pajjiż l-aktar li jippromovi l-innovazzjoni f'kull qasam. Din hija proprju l-esperjenza li għaddejja minnha Malta u li dwarha tkellem il-Prim Ministru Joseph Muscat waqt li kien qed jindirizza l-Forum tal-Kummerċ u l-Innovazzjoni. Forum li sar waqt l-ewwel Expo Internazzjonali f'Shanghai, ċina, f'panel flimkien mal-fundatur ta' Microsoft Bill Gates u l-fundatur tal-kumpanija Alibaba Jack Ma. U ninsabu onorati li l-gvern Ċiniż iddeċieda li wieħed miftit pajjiżi li jistieden biex jiċċelebra dan il-pass ikun pajjiżna. 40 sen ilu ċ-Ċina ħadet deċiżjoni tibda tinfetaħ ma żżommx li nifisha magħluqa ma tinfetaħ għall kumplament tad-dinja. Il-politika matul 40 sena kienet tfisser aktar minn kollox illi kumpaniji Ċiniżi jinvestu barra il-pajjiż u fuq kollox il-kumpaniji Ċiniżi ibijaw il-kumplament tad-dinja. Il-Prim Ministru sostna li l-protezzjoniżmu huwa totalment l-oppost tal-innovazzjoni u tat-tisħiħ teknoloġiku e kif permezz tal-istess teknoloġija u l-innovazzjoni infetħu beraħ aktar opportunitajiet. Joseph Muscat spjega l-viżjoni tiegħu għaż-żmien li ġej. Inħarsu l-qoddim li s-sena d-dieħla permezz ta' Trade Malta u tal-Ministeru għall-Affarijiet Barranin u l-Promozzjoni tal-Kummerċ nieħdu sem bħala pajjiż bil-kumpaniji Maltin li issa la darba nafu kif hija mqasma din l-attività u għandna kif naqbdu ngħidu l-kuraġġ tal-gvern Ċiniż nieħdu sem b'mod ħafna attiv f'din il-fiera. Dwar il-qasam tal-intelligenza artifiċjali, il-Prim Ministru stqar li din it-teknoloġija għandha l-potenzjal li tbiddel mhux biss il-qasam tax-xogħol iżda l-ħajja li ngħixu b'mod ġenerali. Saħaq li hemm bżonn diskussjoni dwar is-suġġett fosthom dwar se jkunu l-ħiliet u l-livelli edukattivi meħtieġa fil-futur fi żmien fejn il-magni jagħmlu dak li qed jagħmel il-bniedem illum. Dr. Muscat tenna li m'għandux ikun hemm biża' minkejja l-isfidi li ġib magħha din it-teknoloġija. Temm billi qal li l-pis ta' din l-isfida m'għandux jintrefa' minn pajjiż, korporazzjoni jew kontinent waħdu u tenna li l-intelligenza artifiċjali għandha titmexxa minn qafas regolatorju dinji. Dak li qed nipproponu aħna li jkun hemm regolamenti u regolazzjoni bħala pajjiż ħankunu qed nagħmlu qafas dwar dan kollu. Imma naħseb li trid tmur lil hemm minn pajjiż u jrid ikollna istituzzjoni internazzjonali illi żviluppi bħal dawn tirregolhom. Ma naħsibx nistgħu jkollna sitwazzjoni fejn kumpanija waħda jkollha kollox f'idejha jew pajjiż wieħed ikollu kollox f'idejh.